Irdoppjaw in-numru ta' immigranti li kienu ripatrijati lura lejn pajjiżhom, ħabbar dan il-Korp tal-Pulizija li qal li bejn l-ewwel ta' Lulju 2014 u Ġunju 2015 kienu ripatrijati 124 immigrant fuq titjiriet differenti permezz ta' fondi mill-Fond Ewropew għar-Ritorn. Intqal li din kienet żieda sinifikanti fuq it-52 immigrant li kienu ripatrijati skont proġett differenti fl-2012. Din iż-żieda fin-numru hija riżultat dirett tal-isforz kbir li sar mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni qal il-Korp tal-Pulizija. Hija wkoll żieda li seħħet f'perjodu fejn naqsu drastikament il-waslit ta' immigranti regolari lejn pajjiżna. Meta immigranti li ma jkollhomx dritt li jibqgħu Malta jażlu li ma jirritornawx lura f'pajjiżhom b'mod volontarju, il-Pulizija tal-Immigrazzjoni hija obbligata bil-liġi li tibgħat pajjiżhom dawn l-immigranti, primarjament dawk ripatrijati huma dawk li ma jkunux jissodisfaw il-kundizzjoni għat-tħul u s-soġġorn f'Malta, inkluż dawk li t-talba tagħhom għall-ażil ma tintlaqax. Mill-Fond Ewropew il-Pulizija kwalifikat għal fondi li jkopru l-ispejjeż, fosthom il-biljetti tal-ajru kemm għal persuni ripatrijati kif ukoll għal uffiċjali ta' skorta jekk meħtieġ. Fi stqarrija tħabbar li l-Pulizija ta' Malta diġà għamlet talba l-iktar finanzjament skont proġetti simili oħra tal-Unjoni Ewropea.